Għax il-Partit Nazzjonalista mhux fake. Għax il-Partit Nazzjonalista m'għandux gimmicks. F'taslima qabel Bernard Grech tkellmet fost oħrajn Claudette Buttigieg li bdiet issem mill-bnadar nazzjonalisti u li taslima huwa parti minn distrett tal-Partit Nazzjonalista. Folol kbar numerużi inxejru l-bnadar tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa distrett illi huwa importanti għalina. Dan huwa pilastru tal-Partit Nazzjonalista. Tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li qal kif il-Partit Nazzjonalista se jkun fil-Gvern. Nibdu l-affarijiet, ħanibdu l-affarijiet għaliex inkunu fil-Gvern. Hawn jien! Ma dawn qabel wasal Bernard Grech, tkellem il-kandidat nazzjonalista Jerome Caruana li qal kif ħafna nies qed jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista. Il-feedback pożittiv tagħkom, l-attendenza tagħkom illum, kuljum tiżdied. Fil-jum meta skont stħarriġ tal-Malta Today id-distak bejn żewġ partiti u bħal dak tal-aħħar elezzjoni ġenerali, Claudette Buttigieg qabdet tajjat. Ftaħtu għal-gazzetta dal-għodu, għanna ċans u mela m'għandniex. Imbagħad bħal Bernard Grech użat versi ta' partit ankrat fil-passat. U meta jirbaħ is-sewwa inqumu bil-wieqfa u ngħidu ejjew nazzjonalisti, ejjew bl-eluf minn tagħkom, ejjew għax Alla magħna, ejjew ħanirbħu żgur. Viva l-Partit Nazzjonalista!